Mistennija titressa il-qorti l-lejla ta' Mara Bubikova ommi tfajla Russa ta' 28 sena il-instabet mejta f'gata fix-Xemxija. Forsi li sas-sena 2016 pajjiżna jkollu wind farm fis-Sikka l-Bajda, il-Gvern qed jistenna kumpaniji privati biex jidħlu għal dan il-proġett. Il-President Eġizzjan Hosni Mubarak moti sa nhar il-ġimgħa biex iħalli l-poter bil-Kwiet. Dimostrazzjonijiet kbar ta' aktar minn 1 miljun persuna fil-pjazza ewlenija tal-Kajr bl-armata ta' appoġġhom. Pjantazzjoni mill-Kummissjoni Ewropea biex iżjed żgħażagħ ikomplu jistudjaw wara li għalqu 16-il sena. Malta ma' Spanja u l-Portugal bl-ogħla numru ta' żgħażagħ li jitilqu kmieni mill-iskola. L-Oppożizzjoni Laburista tressaq mozzjoni biex il-Ministru Ostingat ma jkunx fuq il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi li ser jisma' xhieda dwar il-każ tal-BWSC għax kien Ministru responsabbli mill-kuntratt u ser jissejjaħ bħala xhud. Xita qalila u kontinwa kkawżat kaos ħieħ fl-aktar ħin kruċjali tal-ġurnata hekk kif kulħadd kien ser lejn il-post tax-xogħol jew lejn l-iskola, ikkawżati wkoll numru ta' inċidenti.